Il-minuta tibda issa. Joseph Kirkop, Maestro. Joseph, kif iddeċidejt li inti tibda tibni karriera fil-mużika u ovvjament eventwalment inti sirt surmast tal-mużika? Ta' 7 snin bdejt nistudja nattendi lezzjoni tal-mużika ġo banda u minn hemmhekk bħajt għaddej nistudja mbagħad tkompli l-karriera tiegħek dejjem ma' sormastrijiet differenti u llum qiegħed fejn qiegħed. Kien hemm xi mument fil-karriera tiegħek fil-mużika li iddefinixxielek il-karriera tiegħek? Naħseb l-ewwel darba li qbad il-bakketta f'idi. Meta qed iddoq qed tesprimi dak li qed tħoss inti. Mentri meta qed tiddiriġi qed tkun lider ta' ensemble, ta' orkestra jew ta' banda, qed toħroġ minn ġol mużiċisti dak li tixtieq inti. Joseph, qed taħdem fuq xi proġett partikolari bħalissa illi żgur illi mal-udjenzi lokali se jinżel tajjeb ħafna. Mela se jikkonsisti f'kunċert ġdid fejn se jkollok żewġ kantanti li huma Petra Zammit u Fabrizio Faniello. Mbagħad se jkolli 10 mużiċisti li jdoqqu l-istrumenti tar-ram, u mbagħad flok se jkollok ir-rhythm section ħajkollok id-DJ. Ġifieri se jkollok fusion aħna ngħidula fejn għandek id-DJ qed idoqq, il-kantanti jkantaw u l-brass idoqqu magħhom.